Għandna bżonkom biex Malta tibqa' mixja l qudiem għalhekk kunu magħna nhar is-Sibt. Dan kien il-messaġġ b'saħħtu li sostna l-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela waqt li kienet jindirizza l-eluq tal-kampanja tal-Fera Żgħażagħ Laburisti fil-fost tal-Belt Valletta. U dinfolla sabiħa żagħżugħa Dr. Bela saħaq kif iż-żgħażagħ huma l-qalb tħabbat ta' dan il-pajjiż. U għafaħal l-enerġija, il-viżjoni u l-ambizzjoni ta' kull żagħżugħ u żagħżugħa li jsarfu f'idejat ġodda għall-futur ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru semma l-proposta Kickstart li lan tiegħu u li jgħin kwalunkwe żagħżugħ u żagħżugħa f'Malta jimxi l qudiem. Hawn irrefera għal dawk l-istudenti ħaddiema li bdew startup jew oħrajn involuti f'xi negozju u qal li dawn għandhom futur sabiħ qudiemhom anke bl-implementazzjoni tal-manifest elettorali int Malta. Il-Prim Ministru Roberta Bela sostna li huwa se jkompli jaħdem għal futur taż-żgħażagħ, iżda biex jagħmel dan iridu jisilfuh il-fiduċja tagħhom għal darb'oħra. Hawnhekk enfasizza l-importanza li kulħadd joħroġ jivvota lil Partit Laburista nhar is-Sibt li ġej, għaliex dan huwa verament il-partit li jaħseb fiż-żgħir fid-drittijiet soċjali u l-libertajiet ċivili. Lil dak kollha illi tafu li għadhom ma ġabrux il-vot, ħeġġuhom jiġbruh, tħallux lil ħadd ieħor jieħu d-deċiżjoni għalikom. Ħeġġu lil dak kollha biex jiġbru l-vot biex is-Sibt jivvotaw kmieni lil dak li tafu l-għadhom indeċiżi. Ikkonvinċuhom, spjegawlhom il-proposti tal-manifest ħalli s-Sibt nivvotaw kollha u minn nhar it-tnejn nibdew nwettqu il-manifest int Malta flimkien.